All right. أعوذ بفديكم. Are we ready? كل هات يا ورا يا دنيا الكلمة تلا يا الكلمة مقدسة كلمة هيا كلمة إترنا. Grazie mille للكلمة تلا جيتاندي كلمني بيرمس الكلمة تياك جسو ينانمن لأنت الكلمة تلا أنت جاي تمر فوسنا كلم لي بالسبيرتو سانتو نديكيارا للبيبيا هي الكلمة تلا من جينيسيس الابوكاليسي ينا او داك لي تايغلي لينو ين كاباتشي داك لي تايغلي لينا كاباتشي او ين داك البرسونا لي تايغلي لين في كريستو جيسو على غلوريا تالمولاي الشيطان هو تاخس ايا هو تاليف وينا فوق بيرمس الاوا تا سيدي جيسو كريستو على غلوريا تالمسير امين هللويا اورايت ايت الدمادوار كيلو افتح ودنك هللويا Grazie mille. Halleluja. Okej. Okay. Han är idag om vi smörru för att tippa. Men som han duro hafna skrittur i lum. Anna är din ejsjö för zminiet. Fejn il verita ia relevanti. Ax ir realta tal er li aħna naraw madwarna uwa f'dan il-jum veru. Mixa ħaġa li kienet bista żmien Kristu, jew ta' qabel Kristu, jew fit-testament il-qadim, hija fit 2011-2012. U aħna qed noqorbu għall-ġenna. Heaven is getting closer every day. But so is hell. Il-ġenna qed toqrob kull jum. Iktar uktar. Imma l-infern ukoll. U nitlikket kemm ħafna anke sfortunatament li jissejħu insara li l-infern ma jemnux li jeżisti. L-infern jeżisti u ħafna qed imorru iktar l-infern meta imorru l-ġenna. L-infern jeżisti. Illum il-ġurnata il-verità meta tgħid il-verità, il-verità dik il-verità dak jeda x'tgħid int. Il-verità number one hija persuna jissima Ġesu Kristu ta' Nazzaret. Dak huwa l-verità assoluta bla argumenti. U l-kelma li tkellem Kristu hija l-verità, il-Bibja. Ġesu f'ħafna bnadi jgħidilhom jekk intom iżommu l-kelma tiegħi issibu u tiskopru l-verità u l-verità teħliskom. Ġwanni 8:32. Ġesu, meta kienet titkellem quddiem Pilatu, Pilatu qallu għal xiex ġejt int, qallu jiena ġejt biex nixhed il-verità, għall-verità, u kull min iħobb lili, askużi, kull min iħobb il-verità jisma' lili. Kull min iħobb il-verità qallu jisma' leħni. Iżomm il-kalma tiegħi. Il-verità mhijiex popolari, speċjalment il-verità tal-kelma tagħna. U l-lum ħanarikom madwar 8 punti jew 9 punti ta' kemm aħna qrib l-eternità. Kemm aħna qrib u dal-waqt ħan jieħdu flight. Kemm aħna qrib u ħan jgħidha bl-Ingliż għax bl-Ingliż insema aħjar do not mess around with hell because you'll end up there. Tuqgħod tilab man-nar għax tmur tinħaraq. Ġesu Kristu huwa t-triq, Ġesu Kristu huwa l-verità, Ġesu Kristu huwa l-ħajja, u ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permess ta' Ġesu Kristu. Full stop. Full stop. Issa, ħanibdew kemm aħna qrib l-eternità, kemm aħna qrib din ir-realtà. Jekk aħna naqbduhu Matteo 25 hija nara 24. Matteo 24. Veru ħassejtni istra il-mulej ma ħallinix nitkellem fuq xi ħaġa oħra llum, fuq din irid nitkellem. Fuq din. U ta' spiss jiena nisma' jgħidu imma t-terremoti mhux dejjem kienu jiġru, veru. U l-qerq mhux minn dejjem kien hawn, veru. U profeti foroz mhux minn dejjem kien hawn, veru.
Allura, meta titkellem ma xi ħadd, jekk inti jekk ma tkunx taf il-kelma tagħha u jekk ma jkollokx ispirtu tagħha fik għax wara kollox, mhux imbilli taqra l-kelma tagħha. Ti tkun imwieled minn ġdid. Għax inti ti tkun imwieled mis-smewwiet, għax dik hija kelma li ġejja mis-smewwiet. Infatti jiena l-Bibja ma konx nifhimha sakemm tqajt ma' Kristu fil-ħajja tiegħi. Bdejt nifhem il-Bibja meta jiena tajt ħajti lil Kristu. Għax imbagħad illuminali moħħi. Għassa dak iż-żmien, il-Bibja tgħidlek bħal ma tgħidlek fil-Ktieb ta' Efesin, kapitlu 3 minn vers 14 sa 18, li moħħi kien għadhom dallam. Moħħi kien għadhom dallam sa dak iż-żmien. Imbagħad meta jiġi Ġesu Kristu f'ħajtek jixel iswitch. U l-kelma tagħha tgħidlek f'Efesin kapitlu 2, tgħidlek li dawk li għadhom mhumiex ta' Kristu għadhom qed jimxu fid-dlam. Ġesu f'Mattew kapitlu 24 u anka f'Luqa 21 u Mark 13 jgħidilna li ħadd ma jaf l-ġurnata u laqas is-sija ta' meta ġej il-bin il-bniedem. Ħlif il-Missier, laqas l-Anġli u laqas il-Mulej. Ħlif il-Missier. Però Ġesu jgħidilna u jwissina fuq sinjali meta jkun qorob. Sewwa? Infatti Ġesu juża ħafna eżempji naturali bħal meta aħna ngħidu. Ara, is-sema ħamra l-lejla. X'id fisser? Għada ġejja ġurnata b'nazzi u xemxija. Meta naraw is-sema ħamra fil-għodu. Ġejja x-xita. U Ġesu hekk qalilna għalilhom għalhom intom li tafu taqraw is-sinjali naturali. Ma tafux taqraw is-sinjali sopranaturali. Jiġifieri Ġesu qed jgħidilna ara, ħadd ma jaf għall-ġurnata. Però ħa norikom x'ħajkunu s-sinjali li meta taraw daw is-sinjali tkunu tafu li huwa fil-qrib, qollu raskom għax ġejja l-fidwa. Amen. Ħalleluja. Fil-ktieb tal-Apokalissi, kapitlu 13, hija morru hemm, iftħu idnejkom sewwa żis ħbieb. Għax dan qed nitkellem fuqu huwa f'din il-ħajja u ħafna affarijiet milli qed ngħidilkom illum qatt ma ġraw fl-ebda ġenerazzjoni oħra qabilna. Infatti jiena nemmen li waħda mis-sinjali hija terremoti, imma laqgħa ħa nuża dik bħala waħda mis-sinjali. Hemm ħafna iktar sinjali iktar ċari minn terremoti li wasalna fl-aħħar żminijiet. Mhux it-terremoti, għax it-terremoti veru minn dejjem. Għalkemm Zgur mhux birrata li qed narawhom dal-aħħar. Tifhem? Jiġifieri aħna fil-bidu tas-seklu f'għaxar snin kienu saru tliet terremoti kbar. Fil-bidu tas-seklu, l-aħħar seklu, f'dan l-aħħar seklu, fl-ewwel 10 snin tas-seklu, ġifieri 19 between 1900 u 1910, madwar tliet terremoti kbar igraw. Dis-sena biss. Kienu diġà qabżu ħafna iktar minn it-terremoti madwar id-dinja ħafna iktar minn tliet darbiet fl-ewwel xahar. Jiġifieri hija prova xjentifika li daw id-diżastri naturali qed jiżdiedu brata qawwija. Ġesu jgħidilhom dawn huma l-biddu tal-uġieħ bħal meta mara tkun fil-ħlas. Però ma jfissirx li meta mara ġeneralment illum il-ġurnata bl-esperjenza il-mara tiegħi f'dawn l-aħħar senta jkella tiet żewġ tfal. Xi kultant xahar qabel, xahrejn qabel, tliet xhur qabel, taħseb li ħadd twelled. Kemm darba ġralek tgħidli qisni qed inħossni ħaj joħroġ. Imma ma jkunx ħaj joħroġ. Imma tħossa qisha ħadd twelled. Imma ma tkunx ħadd twelled. Issa. Imma taf, idda l-waqt wellet. Jekk aħna rridu nikkomparaw il-ħlas ta' mara ma' l-uġieħ tad-dinja bħalissa, mhix ħadd wellet issa, però wasalna qrib. U naf li l-ħlas ta' mara huwa disaġu. Ma nistax ngħid, min jaf kemm ħaddu minn mara kull sena sentej. Nafu li mara biex teħles hija disaġu. Mela jekk issa imma l-ġurnata li ħajjiġi l-tarbija ma nafix. Il-ġurnata eżatt u sija li ma nafix. Sawa?
Imma naf li tkun waslet. U meta iktar ma tkun waslet, iktar tibda tokrob, iktar ma tistax timxi. Sawa, u d-dinja ma tistax timxi iktar kifini. Apokalissi kapitlu 13. Vers 16. Dan il-messaġġ għall-Knisja. Dan il-messaġġ huwa għall-Knisja tal-Alla, dawk li huma Kristjani. Biex tiftħu widnejkom u tiftħu għajnejkom biex iżommu għajnejkom fuq Kristu u tibqgħu fedili sal-aħħar. Għax Jesu qal il-daf minn jew ħajjuhom minnhom, dawk li huma fedili sal-aħħar. Apokalissi 13, vers 16. Ija iġġiel lil-kulħat iż-żar u l-gbar is-sinjuri u anka dawk li huma brok il-ħilsa u l-sira kulħat issillu marka fuq idu l-leminija jew fuq ġimbu ġbinu biex ħadd ma jkun jista' jixtri jew ibih jekk ma jkollux fuq il-marka tal-isem il-bima jew il-numru ta' isma. Hawn hija tlerf minn għandu moħħu ħaj jobsor x'inhu n-numru tal-bima għax numru tal-bniedem hu u n-numru tagħha huwa 666. Din hija l-unika ġenerazzjoni li dan jista' jseħħ. Din qatt ma seta' tinseħħ qabel. Il-bima hija qawwa, il-bima mhux jiġifieri xi kelb ta' jew xi dragun. Il-bima hija popli, hija gvern, hija saltniet, ħanejdu hekk governativi. Dik hija li ħadet forma l-bima u dil-bima ħajkollha gvern kif ħa naraw iktar tard. Ħatkun il-bima hija l-One World Government. Bush, Gorbachev, il-Papa ta' qabel, saħan sitra anka l-Papa ta' issa, Tony Blair, kollha itkellmu u suġġerixxu biex fid-dinja ikun hawn il-paċi. Irid ikun hawn gvern globali, persuna waħda tmexxih. Kollha jaqblu fuqha. Issa għal min ma jafx Kristu, għal min mhux imwieled minn ġdid, għal min hu mhuwiex ta' Kristu jgħidlek illa kemm idea tajba kif ħa tkun sabiħa dinja ġenna tal-art. Skont Kristu, dik hija l-bima imniċsa li ħad tkun topera bl-ispirtu tal-Antikrist u li ħajmexxiha l-Antikrist. U ħajkollha reliġjon falsa ma' gvern fals. U dan qed jiġri bħalissa. F'dan iż-żminijiet. Bħalissa. Qed jaħdmu għal One World Government, għal gvern globali. U dawk in-nies li semmejtkom kienu kollha qed jaħdmu b'xi mod biex iġibu din l-unità falsa. Għaliex? Għax l-unità ġenwina Alla biss jista' jġibha. Hawn xi wħud minnkom ħa ngħid xi affarijiet m'intomx ħad jieħdu biċċi. Però minna l-erba' law iktar ħa nippritka abjad u iswed. Iktar. Għax għalkemm rajt saċerdot ħdejja li suppost is-soltu pjuttost nammira għax jimxi bil-bibja ġeralment, però notajt li mhux ver jimxi bil-bibja, jimxi bil-biċċiet tal-bibja. Għaliex?
Għax waqt li jiena nipritka l-imħabba, il-bniedem tal-Alla jrid iwissi bil-verità wkoll. Alla huwa mħabba, imma Alla huwa ġust, imħallef ġust. U ma tistax tgħid Alla huwa mħabba, Alla mħabba jħobb il-kulħadd, u veru. U daw kollha l-infern kollha jħobhom, imma kollha rreġettaw lil Ġesu Kristu. Is-saċerdot li kont dejjem ftit ilu, meta kien hemm wieħed għati juħdejja qal għalina mhux li qala tal it-televiżjoni sħaħ. Qal jiena ma nafx għaliex xan dinara m'għaliex nemmen falla, qal jiena ma narax in-neċessità li jiena nemmen li hemm Alla. U meta saqsih il-preżentatur qallu għallili, għalli allura inti skont inti daħa inti lef, mhux ħajsalva. Qedlu saqsa lili u saqsa il dak il-qassis. Qallu daw daw kien xjentist u qal jien ma nemminx falla. U il-preżentatur salsa l-saċerdot qallu allura inti. Qallu inti x'taħseb, qallu da ħajsalva u ma jemminx falla. Il-qassis kien coward u qallu imma Alla jemmen fik. Qallu l-aqwa li Alla jemmen fik. X'għandu x'jaqsa? X'għandu x'jaqsa ma Alla jemmen fik? Kieku Alla, kieku kulħadd, kieku għandna nsalva wax Alla jemmen fina biss. Mela kieku d-dinja ħassalva kollha. Etlu, stenna ftit. Etlu, veru Alla jemmen fik, għax il-Bibja tgħidlek u ħabna qabel ma ħabbejni ħaħna. U jemmen fija qabel ma jemmen fih jien. Imma mbagħad ukoll irid nemmen jien biex insalva. Irrid nikkopera mal-pjan tal-Alla għall-ħajti biex insalva. Etlu, oj, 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 oj. Etlu, veru dik hija parti mill-verità, ma mhux il-verità sħiħa. U ħafna drabi jekk qed jiġi pritkar minn fuq il-pulpti. U kulħadd ħajsalva. Mela għalfej twissih il-poplu la kulħadd ħajsalva. Twissih xejn ħalli jagħmel li jrid. Mur għamel bħal fnik, mur għamel bħal annimali, mur israq, mur fornika, mur aqliba lil-mara, rimar ir-raġel, mur għamel li trid. Don't worry Alla jħobbok xorta ħajsalva. Dak huwa tagħlim tax-xjaten. Because dawk huma profeti folots u għalli ma folots li ma jiggwidawx il-poplu fil-verità. Għaliex? Għax jibżaw li offendu lill-persuna. Imma ma jibżawx offendu lill-Alla. You see? We are in 2000s, not in the 1800s. Din hija s-sena 2012 kważi. Din hija l-verità ta' madwarna. Mhijiex qed tiġi pritka tal-verità kollha, u nofs verità hija xorta gidba. Il-marka tal-bestja, il-marka tal-bestja bħalissa l-Amerika, il-Ġappun u ħafna pajjiżi madwar id-dinja qed jaħdmu biex aħna nsiru dik is-soċjetà u tiġi qed insiru. Dak li tissejjaħ cashless society. Jiġifieri li inti llum il-ġurnata ma jkollok bżonn flus fil-booth kull ma jkollok kard. Però issa l-kard m'għadix biżejjed, issa minflok qed jaħdmu biex javvanzaw il-kard, qed jaħdmu biex dak li huwa fuq il-kard jagħmluh jew f'idejk jew fuq moħħok. Mhux ħad tkun xita tu tidher ta' minn barra. Ħajsir xi ħaġa li l-Bibja tgħidlek li għadin hija l-marka tal-bima. Il-marka tal-bestja. Kull min jieħu dik il-marka, żgur qatt ma jara wiċċ Alla u dak huwa żmien qed ngħixu fih aħna. It's coming. Ġejja. It's coming. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mela, dak huwa s-sinjal wieħed. Dak huwa l-ewwel sinjal li wasalna qrib tal-aħħar żminijiet. Is-sinjal number 2. Morru fi ktieb ta' Daniel kapitlu 12. Ktieb ta' Daniel 12. Iftħu idnejkom eżi sħbieb. Il-bieraħ
كبيرة. بديت نحسب فوق دولة فريد. وبديت نيجي قلبي الكتبتة جود. جودة. كتبتة جودة. في الببيا. قال دو التبتة نيس. الكتب. نيس اللي ما يبزعوش اللي يجخدوا للسيدهم. كتبتة جود. كل ما فيخ شي 25 فيرز. أقراه. فوقي. نيس اللي ما يبزعوش. من الله. نيس اللي ساهم سترة يصلوا بشي تخدو للسيدهم. ما ينادي ما تخدش الجسو. يكين تخد داك الجسو قال. تخد الجسو. جسو مش بوفي. نقط نازل دي. لا دي اللي ما تجبنيش. دي تجبني دي ما. او من يعمل هيك ما ات يكون مقرأ. مش طب شيء الكلمة التي يدنا اتريت السلفاتسونية دايقة وفتي تسبوا وتريت التلفين هي ويسا وخافنا عدو منا هنيد لكم كلمة يبسا تمليش عينيك يك ما عندكش الكريستو سيلم فين يك ما عندكش اللبن تلا خاتن تلف وخافنا هاي التلفون خافنا ويكينا ما نبريتكايش دي الكلمة يين ريتنا ترندو كون دوبيو قدمالنا عش الشول تالراي الشول تالبندم تالا هو اللي يعلم هو يوسي يشانفر يدشبلينا يغفر يعلم بالباتشنسيا ما نستاش نقلك يعلم بالباتشنسيا بس يو ينكوراجي بس الشغل تالبنيدم تالا هو كله جلوبالي دانيال 2005 ميت سنة إلو كتب اك دالكتيب دالكليم فيرس كابيتلو 12 Verse 4. Imma int, Daniel, għala dak il-diskors u s-sigilla l-ktib sa-zmin tal-axħar. Ħafna d-medmin għat jifluħ sewa u jikbru fl-aqal. Għan għarkom in vers 1. Jak taqraw min vers 1. فيجيلك لخفنا يفياجاو يكون هم خفنا نيس ليفياجاو هذا سمينش نرى بتأراه كله تسوت أراه واحدكم كله دانيال كابيتل 12 هاليلويا البيبيا تيلك دانيال قال الله في الله في دانيال لي في الآخر تسمينيت هاي يكون هم خفنا نيس يفياجاو تفلي انتو مزز خبيب din l-iskrittura ma setax kun għal-ġenerazzjoni oħra qabel din, ta' falix. Għassa met sena ilu għal-tsatax l-elf sena il-bniedem kien għadu jivjaġġa bil-karretun u bil-ħmar. It-trasport beda jisplodi bil-helikopters, bil-aeroplani u fuq il-qamar. Huwa kollu f'daw l-aħħar qisu 70 sena. Din l-iskrittura kienet tkun ma tagħmel assolutament sens ta' xejn. Fi żmien ta' Daniel u fi żmien ta' Kristu u ħafna eluf ta' snin wara Kristu. Din l-iskrittura hija żmienna li fl-aħħar ikun hemm min bl-Ingliżi jgħidlek many will travel to and fro. Ħafna jkunu li jivvjaġġaw l-in u l-aw. Bħalissa, bħalissa, letteralment, tismawni nis, fuq rasna, għaw jivjaġġaw miljoni ta' snin, ta' nis, ta' fuq għadin ta'. Taf li bħalissa flajru, fid-dinja, hemm iktar nis flajru mill-jaw f'Malta. Tivjaġġaw minn pajjiż għal-ieħor.
Dak seta jkun ifulfilled fi żmien dan hier. Qed jiġi fulfilled fi żmien, għażha żmien. Ikun hemm żmien fejn ikun hemm ħafna li jivvjaġġaw minn post għal ieħor. Infatti Daniel ma fehmux dak il-klim, dal-klim, u għalhekk il-mulej qal lu dan huwa klim għall-aħħar ta' żminijiet, mhux għalik. Mhux ovvja, kif ħaj jivvjaġġaw bil-ħmara? Idumu sejri. Għax sa 19,000 sena. Il-ħmaru żimel kellhom il-ġebel fuq id-deżert. Dak huwa sinjal number 2. Din hija l-ġenerazzjoni li dik l-iskrittura kienet għalija. Matteo 24. Matteo 24 vers 5. Meta jiena ngħidilkom xi ħaġa, isimgħuni, speċjalment għal ġoddani dadi. Number one, tpoġġi qatt l-ebda bniedem fuq l-ebda pedestal. L-ebda wieħed. Għax jekk inti tal-affarijiet tiegħek u taqra l-istorja, ħafna nies li kienu poġġuti fuq il-pedestal tgħid kemm għamlu dannu u diżastri umanitarji. Hitler li kien ispirat anka fil-mexja tiegħu, fil-missjoni tiegħu, kien ispirat minn Lutero. Tafu di? Tafu li kien ispirat minn Lutero? Martin Lutero? Issa ħafna Kristjani ħarsu lej Martin Luther bħala bnidem li għamel affarijiet tajbin, u veru għamel affarijiet tajbin. Imma sfortunatament fil-kitbiet tiegħu sar antisemitiku kontra l-Lut. U Hitler kien jaqra il-kitbit ta' Lutero. Meta li jgħidu li intom protestanti, aħna maħniex protestanti. Anzi, m'għandix naqsam xejn ma' l-protestanti. Laqas jiena kattolku, laqas jiena ortodoss, jiena Kristjan nemxi mal-kelma mqazza ta' Ġesu Kristu. U għaliex dan? Għax min jimxi wara Kristu fil-Bibja la jissejjaħ protestant, la jissejjaħ kattolku, la jissejjaħ ortodoss, la jissejjaħ xejn minn dawn, jissejjaħ Kristjan. Fosto. U min jimxi wara Kristu, żgur mu ħajmur joqtol il-ħadd. Amen? Mur ħajmur mu ħajmur isallab il-ħadd, mu ħajmur jaħraq il-ħadd liktar li jista' jgħidlek, veru Kristjan xi wieħed bħali joħodlok rasek, imma jekk issib xi Musulman radikali jaqtaħħilek barra hemm differenza. Jiena mo ħanweġġa lil-ħadd m'għandi l-ebda interess, ngħidlek jekk hemmen jekk ma tgħidx temmiex. No worries. Simple as that. Amen? No problem. Halleluja. Tinsiex, aħna mhux qed nippredikaw il-Vanġelu ta' Gordon, eh? Aħna qed nippredikaw il-Vanġelu ta' Kristu. Jekk ma jaċċettawx, mhux lilek qed jirreġettaw il-Kristu. Simple as that. No hard feelings. You don't want it? No problem. Go to hell. It's free entrance. Imma jekk ma tkunx qed tiġġudika, le nkun qed ngħidlek il-verità. Nkun qed ngħidlek qed iwissik biex forsi tiftaħ moħħok. Għax Ġesu tkellem ħafna fuq l-infern. Ħa ngħidlikom xi ħaġa nies. Kemm il-kom ma tisimgħuni nitkellem fuq l-infern? Il-kom xiftit? Li kif ukoll intom tmorru Jesus Christ of Nazareth Christian Fellowship? Kontu tisimgħu mill-inqas darba fix-xahar pritka fuq l-infern. Kontu tafu għadi? Taf li Ġesu tanti pritka fuq l-infern li meta taqsama by ratio kemm aħna nippritka illum kien tiġi kalkolata sermin fix-xahar Ġesu kien jippritka fuq l-infern. Ġiri f'sena int kont żgur tgħaddi mill-arbil 12 darba tarbel ilek nifsek sew. Hallelujah. Praise the Lord. Gloria al Mulej, tieħdu pjaċir. Matteo 24 vers 5 tgħidilna fejn tgħidu rajnija. Għax qed jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jien il-Messija u jqarqu b'ħafna nies. Għandi kemm intqajt wieħed minn Malta għalhekk. Lina il-Kristu.
Issa sfortunatament, fid-dinja veru jeżistu messiji followers. Hemm messija ġo Russja u għandu following kbir. Hemm messija ġo l-Irlanda u għandu following kbir. Ma mhux messija veru, huma followers, false Christ. Mhux ħaġa interessanti, niftaħ widnek sew. How come they don't come against Muhammad? How come it's always against Christ? How come it's never against Buddha? How come it's never against Confucius? It's never at my kun anti-Buddha leġej, jo anti-Muhammad, dejjem anti-Krist. Għaliex, għax il-verità hemm qiegħda u x'idha dak li rid jagħmel jaħsab kemm jista' jkun irwieħ u joħodhom jew l-infern għal dejjem. Mela jiena naf li dawk kollha semmejk lebda wieħed minnhom il-verità. U ħnejtukhom xi ħaġa oħra. Kull reliġjun li toqtol għall-Alla tagħha qed tirredikola lill-aħla li qed tippreżenta. Għax li kieku Alla tiegħek huwa veru mhux kapaċi jiddefendi lilu nifsu. Li kieku Alla tal-Musulmani, tal-Buddisti, tal-Induisti. Jekk inti toffendiwhom, jekk huwa veru dej għaf għandu jagħmelu. M'hemm bżonn toqgħod taqbeż għalihin. U għalhekk il-Kristjani ara fit-televiżjonijiet, x'tara fit-televiżjonijiet, x'tara fit-televiżjonijiet. Dejjem effe Jesus tiela, effe Jesus nizla. U Jesus la, u Jesus il-swear words, il-cuss words ġo televiżjoni, ġo l-programmi televiżivi, dejjem kontra Ġesu. Dejjem kontra effe Ġesu, jgħidu. U taf xi ġifieri effe, u tifhmu jew. Għaliex? Għax ix-xitan jaf fejn hu l-għasel. Amen. Tħobbu għal-verità? Welcome to Christianity. Halleluja. Meta bniedem ma jirċifix il-verità tal-Vangelu u jispiċċa suscettibbli biex jemmen kwalinkwa gidba. Ħana ġanejda di. Meta bniedem jirreġetta l-verità tal-Vangelu jisir suscettibbli biex jibla u jemmen kwalinkwa gidba. Fejn m'hemmx Alla, m'hemmx kontabilità. U l-bniedem jagħmel li jilu nifsu Alla u jagħmel li jrid. Amen. Punt 4. Sinjal 4. Mela aħna tkellimna fuq il-messiji followers li aħna qed ngħixu fihom dawn iż-żminijiet. Hawn ħafna messiji followers. U hawn ħafna kultijiet b'nies segwaċi kbar ta' messiji followers. Maharaġi, naħseb inti tikkapaċi dej li żiżle. Gurus, jgħidu li huma l-Kristu ta' dawn. Iwa għaliex ma jgħidux li jiena l-Muhammed li kelli jiġi. Dejjem Kristu. Ara kemm jintimidaħ Ġesu Kristu lid-demonju. Fejn għaliex li jgħidha taħseb jien? Qed titgħallem xi ħaġa? Amen. That's what I know. Jesus Christ is the truth. U biss miet. U mhux miet għax qatluh, jew miet għax marat, għax u għażel li jagħti lilu nnifsu u hu għażel li għallem għajjem lilu nnifsu mill-mewt. Amen. Il-kelma tagħha tgħidlek li kien hemm nies li qamu mill-imwiet qabel. Però l-ebda wieħed ma qajjem lilu nnifsu. Ġesu taf xejn? Jiena nagħti lil innifsi, nagħti ħajti u jien stess neġa' nqajjimha. Wow. I've got the power. Praise the Lord. Hallelujah. Punt 4. Punt 4. Sinjal ieħor. Punt Kristi, false Christ. Point 4. It decline, xejdu la bil-Malti, decline. It
Il-moralità qed tinżel. U qed tinżel b'rata qawwija l-moralità, eh? Il-moralità qabel li inti kollok baby barra miż-żwieġ kienet issir imma l-menu kienu jaħbuha jew jippruvaw jattuha. Illum il-ġurnata qed noħroġ mal-boyfriend f'temna li konna baby. Mhux talli jagħmlu l-ħażin, talli jifflontjawh ma' witċek u jgħidulu tajjeb. Qabel jekk inti kellek ċertu ġibdiet sesswali mhux naturali, kont inħebba u fil-privat taħajtek tagħmel li trid. Illum il-ġurnata iċabsulek ma' witċek. Mela l-ħażen, il-ħażen mhux minn dejjem kien hawn iva, ma kinux jifflontjawh u jirreklamaw fuq television 24 hours a day. Għaliex? Għax il-moralità tas-soċjetà. Fejn m'hemmx kontabilità lejn Alla, m'hemmx biża' lejn Alla. U l-bniedem isiru nnifsu Alla. U fejn naraw għadi fil-Bibja, ħanejdilkom xi ħaġa. Ħanejdilkom xi ħaġa hemm affarijiet li jiena ma jogħġobniex. Hemm affarijiet li jiena nobot. Mbagħad hemm affarijiet li jiena nabborri. Isma' sewwa u ftħu wednejkom sew. Ġewwa Tajlandja. Sa 1995 kien hemm 800,000 prostituti tfal. U meta ngħidlek tfal jiena mhux jiġifieri xi waħda u żviluppat malajr ta'. Qed ngħidlek tfal jiġifieri li daw għadhom jilagħbu bid-doll u bil-kar. U jekk inti ma taqbdekx ir-rabja tal-la fik, you're dead. U jinta fxnejt, ejja mulej u ġudika din id-dinja ħażina, makabra, demonjaka u xul knisja minn jak minn ġaw. Dik ġed jo Tajlandja bis. Sa 1995! Taf kam jinta għamanis jgħidu li għabbużani dan u għabbażani dan u ħafna minnom ikunu għabbużati minn nisa reliġjużi. U ma qatt ma tinstema. This is not a joke. Fl-India, meta ngħidlek 800,000 jiġifieri d-doppju tal-popolazzjoni ta' Malta ta'. Fl-India kien hemm 400,000, fil-Brażil 500,000. Dawk tliet pajjiżi biss, by the way. Għadni ma semmejx ir-Russja, għadni ma semmejx l-Italja. Għadni ma semmejx l-Ukrajina, il-Romanija, taf kemm hawn tfal madwar id-dinja bħalissa, qed jiġu abbużati b'nies li ma jistħoqolhomx qatt jiġu msejħa bħala biss uman. Meta inti tfittex biex inti tippenetra tifel jew tifla li għadha taħt iż-żmien 10 8 snin. U babies! Kif ħossa? Come on. Kif tħossok? Tħossok tajjeb? You feel love for that person? Aħna t-nejxu fi żminijiet fejn l-ikbar industrija fid-dinja taf x'inhi? Il-pornografija. U by the way, ħan fakkarkom irġiel u nisa żgħażagħ u kbar u ħan inkludi lili. Meta xi ħadd xi raġel jipprova jara l-pornografija, taf xi tkun qed tagħmel inti? Qed tkun qed tisponsorja nisa li jkunu ġew maqbuda maħtufa. Għax ħafna minn daw in-nies li jagħmlu l-pornografija mhumiex qiegħdin hemmhekk għal pjaċir għax minn mindu kienu żgħar ispiraw ikunu xi star tal-pornografija. Ikunu ġew ittraffikati kontra jedhom. U inti qed tara film tal-pornografija u inti ma tafx dik il-mara qed hemmhekk u jekk tgħid xi ħaġa tagħha rasa. Mela raġel inti meta xi darba jkollok xi intentazzjoni ta' żgħażagħ tmur tara l-pornografija, ftakar dik il-mara li inti tara qabli qed hemmhekk kontra x-xewqa tagħha u inti tħallas lil bestja li qabada tħallsu. Immaġa nik kienet oħtok jew ommok. Jew bintek
We're living in the last days, people. And they better be short. Għax minn da kollu, dil iktar ħaġa li nabborri jiena. Meta nisma abbuż sesswali ta' tfal. Almenu mara, jek tidmur tagħmel li trid, tagħmel li trid. Għandha żmien tagħha tagħmel li trid. Imma mhux tfal. Jekk jellilek narak, qed tara l xi ħadd tifel qed jiġi abbużat quddiemek u inti ma tagħmel xejn, l-ewwel daqqa ta' pont taqlaħħa int minn għandi. Mbagħad il-dak li qed jipprova jabbuża. Kristjaneżmu ma jfissirx tkun tapit għal żiżiet u għal ħmiġ tad-dinja. Qatt ma Kristu qalli meta tara tifel abbużat dawwar wiċċek in-naħa l-oħra. Skont is-soċjetà Planned Parenthood, sa 10 snin ilu fid-dinja llum ħafna żied iktar. Fis-sena kienet jiġu abortiti 50 miljun baby. 50 miljun, ta' mhux 5,000. 50 miljun jiġifieri f'sena waħda qed joqtlu ħafna iktar nies mill-gwerra kollha f'daqqa. Do you think God should come and judge this wicked world? Come soon, Lord Jesus. Fejn insibu għal din l-iskrittura? Għasan għad naqra ħjilkom morru għara għawahidkom fit-tieni Timotju kapitlu 3 minn versu 1 sa 5. Skużani jekk illum għallibtilkom daqsxejn li stonku tagħkom. Tajjeb. Ħadd iġu wewer tal-ħmiġ li teżisti din is-soċjetà anka your beloved Malta and Gozo. Isimgħuni nies. Jekk trid temmen jekk ma tridx temmenx għamel int. Jiena l-lejla ħammur nieħu nasa tajjeb u ħanorqod ħu nimla żaqqi u mhux ħanoqgħod naħseb fuq dak li qed. Però ħanidikom xi ħaġa. Lik ikun intom kontu tgħixu fi żmien Kristu. U kontu tisimgħu il Ġwan il-Battista jipritka, kif kien jipritka? Li kiku intom kontu tisimaw il-ġesu Kristu? Jitkellem ma nis religjuzi. U l-ipokriti, kif kintu tisimaw? Forsi ġbud minkom għandkom diffikulta taraw il-ġesu Kristu u jibess. Mela ħan neħħilkom il-ġesu Kristu minn moħkom. Għal kem morru għara fuq ġesu Kristu tal-Bibbja kjoġbok, mux ta' Hollywood. Li kiku intom tisimaw il-ktib il-profeta Ġeremija? Il-profeta Eżajja? Ir-reħetkom. Kulad ma li għandkom fġizimkom, jammililkom tisfen. And I'm not going to be some spiritual sissy that will not speak the truth. I will never do that. Titħares li jabli kraħ? Don't worry. Jekk inti kraħ minnek, dak affari tiegħek. Meta sirt Kristjan int, jekk int Kristjan, ħajbdew minn hemm. Mela din għall-Kristjani mhux għall-kulħadd. Meta sirt Kristjan dakinhar int qed tillalla daqshekk ħa nipprova noġob il-bniedem. Il-Kristjan veru. Il-mument li nsir ta' Kristu issa ħajsir minni dak li trid int. Halleluja. Hemm baxxu rasna. Aziz ħbieb, din hija l-kelma tal-mulej għal dawn iż-żminijiet li qed ngħixu. Iva l-mulej iħobbok, iva jekk inti dnibt il-mulej u inti lest li tindem jaqfillek u jtik bidu ġdid. Iva l-mulej jef, irid jagħmlu dan. Ġieli kien hemm xi ħadd tabbuża u ħafillu l-mulej, u żgur! Ħafna imma nidmu.
jekk tindem il-mulej jaħfil li. Jekk inti kdibt il-mulej jaħfil li. Jekk inti sraqt u tindem il-mulej jaħfil li. Taf għaliex għal ħafna mhux ħajmorru l-infern? Għax id-dnub li huma qegħdin fih, mhux qed jindmu minnu qed ikomplu jagħmluh għalhekk inti lfu. Isem hawn isewwa. Il-maħfra hija dejjem garantita imma qatt hija bla kondizzjoni. Jiġifieri, il-maħfra l-mulej jitilek dejjem, imma inti tiġi titolbu l-maħfra. Alla joffriha dejjem il-maħfra, dejjem joffriha l-maħfra, imma inti titgħidlu mulej jiena nindem u aħfil id-nubiet. U żgur u x'inhu d-dnub, il-mulej jaħfilek. Mhux ħajqgħod jargumenta miegħek ta', mhux ħajlek issa ġejt taż-żejtun nies, alla mhux ħajlek hekk. La ġejt ura qalbek il-mulej jaħfilek. Imma tittiġi għand il-mulej. Amen. Jekk inti ja sħabi bija ta' illum għall-ewwel darba. Jew ġejt xi darb drabi, imma qatt għadek issa ma għamilt id-deċiżjoni għal Ġesu Kristu. Ġesu Kristu huwa l-Ben tal-Alħaj, huwa l-Messija, huwa l-Bidu, huwa t-tmiem. U biss miet għalik, u biss reġa' xoxta, u biss reġa' ġej. L-ebda profeta mhux reġa' ġej, kollha trapp. L-ebda bniedem ieħor mhu reġa' ġej, kollha trapp. Ġesu reġa' ġej. U bl-għajnuna ta' Kristu Ġesu stess. Għadna għad, xi darba aħna, għadna naraħ wiċċ imb wiċċ. Jew naraħ u nifraħ u naduraħ u ngħidlu mulej, mulej, għalla tiegħi. Kemm inti tajjeb u kemm inti ħanin miegħi. Jew nkella naraħ nistħi minnu u nitgħeżeż bil-preżenza tiegħu għax jien inkun ċħattu. L-għażla hija f'idejk. Ħatmu ħajqtalek rasek. Ħatmu ħaj persekwitak jekk inti ma taċċettax il-Kristu. Imma is-salvazzjoni tad-deċiżjoni tas-salvazzjoni hija f'idejk. Tagħżel il-Kristu Ġesu is-salva. Jekk ma tażlux u tiġħdu. Tintilem. Dik hija l-kelma tal-mulej. Jekk kien żball jgħid x'imkien il-lejla, nitlob il-mulej maħfra, għadni ma nafx fejn, imma jekk jurini. Lest li ninde. Kemm f'dil prietka ta' qabel u dak kollha li qed iridu jiġu. Però din waħda żgur ngħidilkom. Jiena bniedem bħalkom, dajjef bidju fit tiegħi bħalkom, imma qalbi hija kollha għall-mulej. Kollha għall-mulej. Jekk inti illum lest li tgħidlu Ġesu, ejja f'ħajti. Salvani mulej. Pietru għalilom fil-ġurnata ta' Pentekoste, għalilom indmu u duru minn dan il-nis il-ħażin u salvaw rwieħkom. Emnu l-Vanġelu ta' Ġesu Kristu. U d-nubitkom jiġu kollha maħfura. Jekk dal-persuna hija inti, jekk inti llum għall-ewwel darba tgħidli pastor, illum jiena rrid ngħid li Ġesu Kristu jiġi f'ħajti. Irrid nagħti ħajti lill-mulej. Lilu biss irrid noġob. Lilu biss irrid naqdi, lilu biss irrid nadura u nqim. Jekk inti llum għadek minti żgur jew żgura, jekk tmut fejn sejjer? Sejjer l-infern jew sejjer il-ġenna? U jekk qed tibża li ħadmu l-infern, tibżax jgħid il-mulej. Għax jien ġejt għalik, ġejt biex insalvak. U jekk inti temmen fija, ikollok il-ħajja ta' dejjem. Jekk dil-persuna hija inti, bla mistħija ta' xejn. Olli jdejk, jekk inti tittejt il-Ġesu Kristu jiġi f'ħajtek illum għall-ewwel darba, olli jdejk issa stess. Min inti? Olli jdejk issa stess. Tistħix, il-mulej jħobbu. Il-mulej qatmu ħajobodok lilek. Tagħmelx tagħmel qatmu ħajobodok. Imma jekk inti trid gawdi, jekk inti trid gawdi l-imħabba tiegħu, inti trid taċċettaħ f'ħajtek. Għaw xaħat tiħor, irrit jieġi Ġesu Kristu jieġi fħajt, tullu meġunat, olli dir. If you're here today, and you've never asked Jesus to come into your life, if you've never accepted him as your savior, and as your Lord, lift up your hand right now, olli dir. Jekk inti mintix imwilet minġdi,
ġesu jgħidinna jekk bniedem ma jitwilix minn ġdid, ma jistax jara s-saltna tagħha. In żgur ħadmur il-ġenna li għod mut illum. Żgur ħadmur il-ġenna li għod mut illum. Jekk minn tiżgur tista' tkun żgur billi tażel il-Ġesu Kristu. Hawn xi ħadd ieħor qed jażel Ġesu llum f'ħajtu. Li tagħti l-ħajtu lill-mulej. Halleluja. Hawn xi ħadd ieħor għal idejk. Aċċettajtu l-mulej f'ħajtek? Halleluja. Nixtieq nitlob lil dawk in-nies ukoll li forsi jien tidejk li pastor jien aċċettajtu l-Ġesu f'ħajti. Imma għandi bżonn nagħmel dedika ġdida minn ħajti, minn qalbi. Għandi bżonn niddedika ħajti mill-bidu u mill-ġdid lil-Ġesu. Jekk del persuna hija inti, if you need to make a fresh rededication to the Lord, if you are that person, come forward right now. Jekk inti għandek bżonn tagħmel dedika ġdida mill-mulej, lill-mulej, ejja issa stess, ħadd ħolbu għalik, issa stess. Come quickly. Everybody please pray. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Do you want revival? Do you want revival in your life? Trid revival f'ħajtek tiegħek? You have to stop sinning. Trid tieqaf tidneb. Mhux kulħadd jitneb, Pastor Iva. Ma mhux kulħadd jgħix fid-dum. Trid tieqaf tgħix fid-dum. Jiena kuljum jitneb. Mill-inqas seba' darbi. Imma ma ngħix fid-dnu. Kull darba nqum. Ġesu ma jridekx tħalli lix-xitan jakkislek ħajtek. Imma jekk inti tgħix fid-dnu, ix-xitan jakkislek ħajtek. Għax huwa l-opportunità huwa il-bib miftuħ li inti qed tgħidlu ejja f'ħajti huwa jakissirni. Id-dnu ikissrek u jifirlek minn malla. Kolla kemm aħna ma dawħuna hawnhekk quddiem, ejja ngħidu dit-talba minn qalbna. Qollu dejkom lej mulej u minn qalbek jgħid wara hija dil-kelma. Missier. Minn qalbi nitolbok. Aħfil id-nubieti. Ejja Ġesu. Ħajti. Illum. Nagħtik ħajti mulej. Ġesu. Jiena nemmen b'qalbi kollha li inti l-iben tal-ħaj. Ġesu, intbiss it-triq, il-ħajja u l-verità. Aħfilli mulej u aħsilni bid-demm qaddis tiegħek. Jiena tiegħek Ġesu. Ġesu, ningrazzjak. Għax intajjeb. Mulej jiena midnef. Jina dnib kontrik, mulej. Imma jint ħanin, mulej. U mim li mħabba. U għalek issa stess. Nitolbok maħfra. Jina nemmen li ntiħfirtlu, mulej. Għaxek kwetni. Nitolbok timlini bil-Spiritu Santu. Timlini bil-kuraċ. Ħalli naqdik. Ħalli nimxi miegħek. Tul ħajti kollha, mulej. Ma importani xejn il-bniedem. Ma importani xejn ħadd ieħor. Li importani mulej hija li noġob lilek. Għallimni mulej inħobbok. Qalbi kollha. Għallimni nħobb il dawk ta' madwarni. Għallimni nobod dak li tobod int. Id-dnub mulej. L-inġustizzja. Il-ħażen. Il-perverżjoni. Għallimni nħobb. Il-qdusija. Dak li huwa sabiħ. Pur għaddis Ġesu jien tiegħek illum ngħid lel id-demonju ngħid lel kull saħta jew kull mamul li għaġġi f'ħajti nkissrhom minn fuq ħajti bil-qawwa ta' Ġesu Kristu. Grazzi missier illum jien salvata illum jien tiegħek mulej l-Ispirtu Santu jammar fija Ġesu għassit u s-salvatur tijaj. Xejn u ħadd ma jista' kontra tijaj. Halleluja!